Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Idin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Roħ Klement, Nikolina Bajjada, Loretu u Karmela Rapa. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti ġbart fl-imkien in-nies minn kull ġens u l-koll qalb waħda ferħu bl-isem tiegħek. Għamil li dawk kollha li ħadu twelid ġdid fl-ilma tal-Magħmudija jintrabtu ħaġa waħda bejniethom fl-istess qarrija tal-fidi u fl-istess imġiba ta' ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, waqt li r-raġel magħtub kien imqabbad ma' Pietru u Ġwanni, in-nies mistaġba l-aħħar ġrew il-koll flimkien lejhom ħdejn il-portiku li jgħidulu ta' Salamun. Pietru kif rahom għalilhom: nies ta' Iżrael, x'intom tistaġbu b'dan? Jew x'intom tħarsu lejna? Isna konna aħna li bħilitna jew bit-tiba tagħna għamilna lil dan ir-raġel jimxi? Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirijietna igglorifika lil qaddej tiegħu Ġesu li intom ittradejtuh u ċħadtuh quddiem Pilatu għalkemm dan kien ataħħa li jitilqu. Intom ċħadtu il-qaddis u l-ġust, tlabtu il-ħelsien ta' wieħed qattiel u qtiltu l-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna xhieda. Kien bl-isem ta' Ġesu u permezz tal-fidi f'dan l-isem li dan ir-raġel li intom tafu qegħdin tarawh f'saħħtu, hija l-fidi fih li tagħtu saħħtu għal kollox qudiemkom il-koll. Issa ħuti, jiena naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla temm dak li kienu ħabbar sa minn qabel b'fomm il-profeti, jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela, erġgħu lura minn dnubietkom biex jinħafrulkom. Hekk jiġu żminijiet ta' mistrieħ mingħand il-mulej, jibatilkom il-Messija li għażilkom, li hu Ġesu, li għalissa għandu jibqa' fis-sema sa ma jseħħ it-tiġdid kollu li fl-imoddi semma Alla b'fomm il-profeti qaddisa tiegħu. Mosè wkoll qal:
il-mulej Alla tagħna jqajjimkom profeti bħali minn fost ħudkom, lilu jisimgħu f'kull ma jgħidilkom. U jiġri li kull min ma jismax minn dan il-profeta jinqeret minn qalb il-poplu. U l-profeti kollha ibda minn Samwel u dawk li ġew warajh il-koll tkellmu u ħabbru dawn il-jiem. Intom ulijiet il-profeti u werrita tal-patt li Alla għamel ma' missirijietkom meta qal lill-Abram f'nifsek jitbierku il-ġnus kollha tal-art. Kien għalikom l-ewwel li Alla qajjem il-qaddej tiegħu u bagħtu jbierikkom billi kull wieħed minkom jerġa' lura minn ħżunitu. Il-kelma tal-mulej. Għas-sarm responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Mulej Sid tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Alleluja. Ftit inqas mill-allata għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk, kollox taħt riġlejh qedlu. In-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, la safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Imma bil-wifqa nkantaw flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Dan huwa l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien id-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin jitarfu x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu warfu lil Ġesu fil-qsejm tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf nofshom u qalilhom Isliem għalikom. Huma twewru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma. Iżda hu qalilhom għaliex tħawwadtu? Għaliex dan it-tħassib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu. Missuni u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U hu jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma bil-ferħ tagħhom kien għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba għalilhom. Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħada u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: Meta kont għadni magħkom għedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fuqi fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. U qalilhom: Hekk kien miktub li l-Missija jbagħti u fit-3 ijiem it-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għal maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xogħod ta' dan. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju tal-lum jibda u jgħidilna waqt li d-dixxipli ta' Emmaus kienu qed itarfu kif għarfu lil Ġesu fil-qsejm tal-ħobs. Jidher Ġesu innifsu f'nofs il-ġemgħa tal-Apostli. U din hija eżies il-ħajja tagħna. Din hija l-ħajja tan-Nisrani.
li jinġabar biex jiċċelebra l-Ewkaristija, għax fl-Ewkaristija aħna nagħmlu esperjenza tal-preżenza ta' Ġesu f'ħajjitna. Fatti sentenza sabiħa imbagħad ikompli jgħidilna u Ġesu fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Jekk jien irrid ikolli esperjenza ta' Kristu, jeħtieġ inkun mitħla tal-Iskrittura. U mitħla tal-Iskrittura ma jfissirx naf ħafna, studjajt ħafna l-Iskrittura, imma mitħla tal-Iskrittura jfisser dik il-kelma jiena li nkidbet għalija nemmina. Hija l-fidi li jiġġalni nara lil Ġesu. U għalhekk ejjew nitolbu hekk biex il-mulej Ġesu nissel f'qalbna l-preżenza tiegħu. U kif nintebaħ bil-preżenza ta' Ġesu fija, jien li niċċelebra l-Ewkaristija, jien li nilqa l-istedina li l-mulej jagħmilli kull nhar ta' Ħadd biex ninġabru madwar l-ikla li huwa ħejja għalina, ħejn jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Nejn nintebaħ li Kristu huwa ħaj tassew mill-paċi li jkolli fil-qalb tiegħi. Qalb li mhix magħluqa fija nfisha, qalb li hija miftuħa għal Kristu u għal dawk kollha li ġew salvati minnu. Mhux ta' bxejn f'dawn il-jiem tal-ottava tal-għid kontinwament sejrin nisemgħu din il-frażi ta' Ġesu tirrepeti ruħha: il-paċi magħkom. Mhux ta' bxejn li din il-frażi aħna mbagħad f'kull quddiesa ngħadduha lil xulxin. Is-saċerdot jgħidilna il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom u intom tirrispondu u miegħek ukoll. Imma mbagħad is-saċerdot xi jkompli jgħidilna: għatu l-paċi lil xulxin. Dak il-mument m'aħniex nagħtu il-paċi ta' ħbiberija ta' bejnietna lil xulxin, imma qegħdin nixtiequ lil xulxin, nawguraw lil xulxin il-paċi ta' Kristu. U għalhekk meta tispiċċa l-quddiesa u s-saċerdot l-istess mill-ġdid jerġa' jgħidilna morru fil-paċi ta' Kristu, qed jgħidilna morru issa. U din il-paċi li għandkom f'qalbkom li hija l-paċi ta' Kristu wasluha lill-oħrajn. Hawnhekk eżies ikollha sens il-ħajja tagħna tal-insara. Meta aħna bil-paċi ta' Kristu fina inkunu kapaċi inwasslu l-paċi ta' Kristu fil-familji tagħna, fuq il-post tax-xogħol, fid-dinja li fiha ngħixu. Ħuti eżies bil-qawmien ta' Kristu mill-mewt, aħna sirna poplu mifdija. Ejjew b'qalbna kollha rresqulu t-talbit tagħna u nitolbuh u ngħidulu: Mulej, atina l-ħajja bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Mulej, atina l-ħajja bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għall-katekisti biex jgħinu l-ħutom insara jikbru fil-fidi li jirċivew fil-mamudija, nitolbu: Mulej, atina l-ħajja bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Għal dawk il-persuni li huma maħkuma minn dubji dwar il-fidi biex Kristu jiftħilhom l-għajnejn spiritwali tagħhom bil-kelma tiegħu, nitolbu. Għalina l-koll biex ngħixu id-don tal-paċi ta' Kristu xost, billi ngħixu flimkien fil-paċi bejnietna, nitolbu. Nitolbu għal-familji tagħna, partikolarment dawk li fihom hemm dbatija, il-mart, l-anzjani tagħna, biex il-mulej iwassal fil-qalb ta' kull bniedem il-paċi u l-imħabba tiegħu, nitolbu. Fiskiet nresqu it-talb personali tagħna.
Infaħruk missier qaddis għax bir-rebħa ta' ibnek Ġesu fuq il-mewt, inti dawwaltna bil-għerf qaddis tiegħek. Iftħilna moħħna biex nilfmu il-kelma ta' ibnek Ġesu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Mbirek int mulejalla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbirek int mulejalla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bisliem mulej dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek biex irroddulek ħajr talli tajtu li ġodda lill-Knisja tiegħek u biex tħaffef tibatilna l-għajnuna tiegħek mis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru il-glorja tiegħek iż-żaffer ħakbar inxandruha f'dan għal-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda itennulek. Għaddejs, għaddejs. Għaddejs tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Għaddis għalik nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek hemm xarda mad-dinja kollha
wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub mimħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir mulej tal-għaloni, sultan qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja,
Salvatur liv deit nalkol, intlitina hayya wa tamajdida, addis awi tkunim birek mulay, tkunim birek mulay al dejjem, u imbirek lisem addis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena, kollok tjiba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek lisem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Tkun imbirek mulej għal dejjem. Ejjew fi skitt ta' qalbna imbirku lil mulej għal dak kollu li jagħmel magħna. Ejjew nitolbuh biex ikompli jimla lil qalbna bil-paċi tiegħu. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għal ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu flimkien tliet Avamarijiet biex issaltan verament il-paċi fil-familji kollha tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Ir-roddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja.